l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Ġiet inawgurata klinika ġdida għal komunità fil-lokalità ta' Ħararaw. Din il-klinika se tkun qed toffri s-servizzi ta' tabib tal-familja, speech and language pathology u anke podjatrija fost servizzi oħrajn. Il-klinika ġdida li kienet finanzjarjament iffinanzjata mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali l-NDSF se tkun qed taqdi il fuq minn 5,000 persuna residenti kif ukoll persuni li jgħixu fil-madwar. Il-Ministru għas-Saħħa Ġewwed Janabela qal li din il-ġimgħa wkoll ta' elenku ta' proġetti fil-kura tas-saħħa li se jitwettqu din is-sena. Spjega kif il-firxa ta' servizzi tal-kura primarja fil-kliniċi tal-komunità huma konformi mal-ħidma tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa fejn is-sistemi u s-servizzi tal-kura tas-saħħa jaħdmu l-aħjar meta jersqu eqreb lejn il-komunità. L-an primarju ta' din il-viżjoni u li l-isforzi u l-ħidma li tissir fil-kura tas-saħħa primarja tkun iċċentrata fuq il-pazjent. Il-popolazzjoni tal-Gargur hija il fuq minn 5,000 ruħ li ħajkunu jibbenefikaw minn servizzi ta' speech therapy, podiatry, nurse-led clinics, kif ukoll is-servizz tat-tabib tal-familja.